Il-Gvern huwa miftuħ biex jiddiskuti biex isir tibdil fil-mod kif inhi miktuba l-emenda li qed jipproponi sabiex jiġu kjarifikati l-parametri fil-kodiċi kriminali li għandhom japplikaw għal ċirkostanzi ta' neċessità fejn ikun meħtieġ intervent mediku biex tiġi protetta il-ħajja u s-saħħa ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati minn komplikazzjoni medika. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, illi iżda kien ċar ukoll li mhux se jkun hemm l-ebda tibdil li jelimina jew jirrendi mhux applikabbli fil-prattika il-prinċipju li periklu gravi għas-saħħa jintitola lil professjonisti mediċi li jieħdu l-azzjoni neċessarja biex jipproteġu lil mara. Saħaq li kieku l-Gvern kellu jaċċetta dan, ikun qed jibgħat messaġġ żbaljat li l-ħarsien tal-mara ma jfisser xejn. Ikun ifisser ukoll li jekk fl-Isptar Mater Dei tibqa' tiġi segwita proċedura li fir-realtà ilha tiġi segwita snin meta jkun hemm ċirkostanzi uniċi fejn it-tobba jkollhom jagħmlu intervent biex isalvaw lilhom, kemm l-om kif ukoll il-professjonisti mediċi se jibqgħu esposti għal proċeduri kriminali kontrihom. Il-Prim Ministru stqar li ma nistgħux nibqgħu isumu jiġri xejn meta hawn nies li qed ibatu minħabba li l-qafas leġislattiv ta' pajjiżna kif inhu bħalissa ma jaħsibx għal ċirkostanzi fejn mara jkollha komplikazzjonijiet fit-tqala li jipperkolaw la ħajjitha jew saħħitha b'mod gravi. Dr. Abela qal li minkejja li l-Gvern kien ċar ħafna dwar l-ambitu preċiż tal-emenda kien hemm eżerċizzju ta' biża' u ta' miżinformazzjoni minn forzi li għalihom il-ħarsien tal-mara ma jfisser xejn. U qal li min qed jipprova jgħid li l-Gvern b'xi mod qed jipprova jdaħħal l-abort mit-tieqa qed jagħmel disservizz lill-poplu għax l-emenda proposta hija ċara li dispożizzjonijiet kollha li jagħmlu l-abort illegali f'pajjiżna se jibqgħu hemmhekk. Dwar id-diskussjoni ulterjuri li lest jagħmel il-Gvern, il-Prim Ministru spjega li l-ewwel aspett li l-Gvern lest li emenda l-kliem tal-emenda proposta dwaru huwa fir-rigward ta' meta l-fetu jkun vijabbli biex jitwellet. Kull fejn huwa vijabbli illi l-fetu jitwellet, jiġifieri qed nitkellmu madwar 24 ġimgħa kull fejn imma il-fetu jista' jitwellet u jgħix, allura t-tobba tagħna iridu iweldu u dak it-tarbija tkun tista' tgħix. U jekk hemm bżonn li wieħed jiċċari iżjed dan il-punt ta' volja konna ċari iktar mill-kristall, tkellimna fid-dibattitu parlamentari u kollha dak id-dibattitu huwa sors ta' interpretazzjoni, ma jekk hemm bżonn li niċċaraw u nikkristallizzaw iżjed dan il-punt, lesti li nistgħu nikkristallizzaw u niddiskutu dwaru dan il-punt. It-tieni aspett li fuq il-Gvern lest jikkunsidra tibdil fil-kliem tal-emenda huwa biex ma jkunx hemm abbuż mid-definizzjoni ta' x'inhuma komplikazzjonijiet gravi fis-saħħa tal-mara. Jekk hux qed nitkellmu dwar il-punt illi jista' jkun hemm min il-kunċett ta' periklu għas-saħħa gravi iġebdu. U allura li rridu nintroduċu forma ta' salvagwardja biex dak il-kunċett ma jiġix imġebbet iktar minn dak li l-leġislatur irid ifisser. Allura dak il-prinċipju nistgħu nikkristallizzawh ukoll. Il-Prim Ministru sostna wkoll li kontra dak li allegaw xi wħud, anki b'din l-emenda l-om se tibqa' dejjem fil-libertà illi tagħżel li ma jsirx intervent fuqha, anki jekk ħajjitha jew saħħitha ikunu f'periklu gravi. Madankollu l-pajjiż ma jistax jibgħat messaġġ li saħħet il-mara ma tfisser xejn jew li hija sekondarja. Li huwa żgur prinċipju li mhuwiex li maħniex lesti nidderogaw minnu huwa illi fejn tidħol kwistjoni ta' protezzjoni ta' saħħet l-om, dak huwa prinċipju li ma nistgħux inċeduh. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li fil-mument li npoġġu sitwazzjoni ta' saħħet il-mara bħalli kieku ma tfisser xejn għalina, inkunu għamilna l-ikbar disservizz anke fil-kuntest tad-diskussjoni nazzjonali li qed turina realtajiet ta' nisa li qegħdin ibatu.